Jekk ningħata il-fiduċja li mmexxi lill-Partit Nazzjonalista, jien diġà ħabbart li flimkien ma' tim ta' esperti se nkun qiegħed immur fil-qorti biex nara kif dan il-kuntratt ta' korruzzjoni jista' jintemm. Hekk sostna l-kandidat għal kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt messaġġ fuq il-paġna tiegħu ta' Facebook wara l-iżviluppi importanti li seħħew fejn jidher biċ-ċar li proġett li kellu jkun il-mimmi ta' għajnejn il-Gvern Laburista ta' Joseph Muscat, Keith Kembri u Konrad Mizzi spiċċa proġett tal-mistħija u monument tal-korruzzjoni. L-avukat Grech sellem il-memorja tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia li b'kuraġġ u b'determinazzjoni kixfet l-iskandli ta' dan il-proġett. Il-kuraġġ ta' familta, tas-soċjetà ċivili, tal-ġurnalisti indipendenti u ta' dawk id-deputati tal-Partit Nazzjonalista li perseverazzjoni komplew jinvestigaw u jikkritikaw dan il-proġett anke wara li nqatlet Caruana Galizia. Bernard Grech qal ukoll li wara l-inkiss ġiet sospiża l-liċenzja għal beħ tal-passaporti li kellha Nexia BT b'sida arrestat u investigat fuq tixħim u li kellu bħala salesman tiegħu lil Joseph Muscat, il-poplu Malti wawċi jrid jibda paġna ġdida, paġna ta' tkabbir ekonomiku leġittimu. Tkabbir ekonomiku ibbażat fuq ix-xogħol, ħolqien ta' setturi ekonomiċi ġodda u fuq ħidma li niftaħru biha u mhux li tħammrilna wiċċna. U għalhekk li dan il-pajjiż jeħtieġ oppożizzjoni kredibbli u b'saħħitha li sservi ta' tarka u ta' spalla għal dawn il-vuċijiet dejjem jikbru sabiex pajjiżna ta' bilħaq jibdel il-paġna tiegħu. Jekk bl-għażla tagħkom jiena nkun kap se nkun qiegħed insaħħaħ flimkien magħkom lill-oppożizzjoni ħalli tkun tista' taqdel ir-rwol tagħha ta' oppożizzjoni b'saħħitha u wkoll iva ta' gvern kredibbli u alternattiv. Għalhekk jeħtieġ li ninaqdu u niġġeddu sabiex nirnexxu, temm jgħid Bernard Grech.